Mijiet ta' Asjatiċi qed jieħdu vantaġġ mis-sistema ġdida ta' reġistrazzjoni tal-impjiegi biex iġibu permessi ta' xogħol li qed jinħarġu minn Identity Malta, permessi li ngħataw wara li dawn il-barranin ikunu diġà ġabu permess ta' residenza. It-tnejn li għadda Net-News ippubblika filmat ta' kju kbir ta' barranin quddiem l-uffiċini ta' Identity Malta fil-Belt Valletta. Ħafna qalulna li l-barranin jistennew fil-kju biex iġibu residence permit minn Identity Malta qed jispiċċaw ma jeqdewx u jkollhom jerġgħu imorru l-għada jew pitada. Dan huwa sinjal ċar ta' nuqqas ta' pjanar mill-gvern li minnu la qed jibbenefikaw l-istess individwi u lanqas l-employers. Sursi fis-settur tal-catering u ristoranti qalu li ġew affiċinati minn numru ta' ċittadini minn Nepal u l-Pakistan jitolbu għal-impjieg. Dan hija tisir ta' kuljum u ilu għaddej xhur. Kelliema għall-Identity Malta ikkonferma mal-ġurnal Times of Malta li tiqasmu permessi temporani lin-numru ta' barranin. L-istess gazzetta sfelat statistika li turi kif l-ewwel 4 snin ta' gvern immexxi minn Joseph Muscat il-permessi ta' residenza irdupjaw, nofshom inħarġu lil persuni li mhux ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Ħaġa ta' tħassib ukoll hija li dawn il-ħaddiema barranin qed jitħallsu pagi baxxi u dan se jkompli joħloq problema f'bosta setturi u problemi wkoll fil-pagi tal-Maltin li diġà huma anqas mill-medja Ewropea.